Minkejja żmien diffiċli li għaddejjin minnu madwar id-dinja minħabba l-pandemija tal-COVID-19, pajjiżna baqa' reżiljenti u baqa' jiġbed leħ produzzjonijiet ta' kwalità. Produzzjoni b'budget ta' €2,300,000 €1,400,000 jintefqu f'pajjiżna qed titella koproduzzjoni bejn Malta u l-Kanada bl-isem ta' Baked Alaska. Dan ifisser li aktar minn nofs in-nefqa ta' din il-produzzjoni qed tkun iddedikata f'pajjiżna. Din il-produzzjoni qed tinġibed fil-Belt Valletta u San Ġiljan. F'dan il-film naraw accountant mill-Alaska li jkollu mħabba għat-tisjir u sa tmiem tal-film naraw jikkompeti f'kompetizzjoni kbira tat-tisjir kif ukoll jirnexxielu jsib l-imħabba ta' ħajtu waqt din il-btala. Il-Ministru għat-Turiżmu u l-Protezzjoni tal-Konsumatur Clayton Bartolo flimkien mal-Kummissarju tal-Films Johan Grech żaru parti mill-ħaddiema tal-produzzjoni u ltaqgħu mal-produtturi f'Lukanda fil-Belt Valletta waqt li kien qed jinġibed il-film. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grech stqar li minkejja żminijiet ta' sfida jinsab gburi li Malta qed tkompli tiġbed dawn it-tip ta' produzzjonijiet lejn pajjiżna. Saħaq ukoll li produzzjoni bħal din hija importanti għaliex qed tagħti l-opportunità lil 80 Malti wawċi biex jaħdmu fis-settur tal-films. B'hekk qed inkomplu naraw in-nies tal-industrija jkomplu jaħdmu minn produzzjoni għall-oħra. U għalhekk ninsabu ottimisti li l-Kummissjoni tal-Films se tkompli taħdem bisħieħ biex tkompli tattira aktar produzzjonijiet biex hekk inkomplu insaħħu l-industrija lokali u nkomplu nżidu x-xogħol f'din l-industrija. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qabel ma dak li qal il-Kummissarju tal-Films u stqar li produzzjoni bħal din hija importanti għaliex fost l-oħrajn tippromovi lil Malta fuq l-iskreens barra minn xtutna. Inħares il-qoddim li nkomplu nattiraw iżjed produzzjonijiet ta' dan il-level sabiex bekk inkomplu nsaħħu l-investiment f'dan is-settur hekk importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna.